Il-Partitari Nazzjonalisti tal-Kap Nazzjonalista Adrian Delija qegħdin jakkużaw lid-Deputati Nazzjonalisti tal-ex-Kap Simon Busuttil li bl-imġiba tagħhom waslu għal disfatt elettorali oħra fl-elezzjonijiet ta' Mejju. L-erba' filgħaxija partitari ta' Delija li huma wkoll kunsilliera marru quddiem id-Dar Ċentrali u resqu żewġ petizzjonijiet biex iwieġbu għal petizzjoni miġbura mill-fazzjoni ta' Busuttil li sejħet għal vot ta' sfiduċja f'Adrian Delija. Il-Partitari Nazzjonalisti ġabru petizzjoni b'530 firma mill-kunsilliera u petizzjoni oħra b'4,330 firma mit-tesserati nazzjonalisti. Il-petizzjoni tresqet mill-kunsillier tar-Rabat Karl Muscat, il-preżentatriċi u kunsilliera Luis Tedesco u żgħażagħ minn Team Start, il-kol mill-fazzjoni Delija. Huma talbu li jittieħdu passi kontra d-deputati tal-fazzjoni Busuttil sabiex jifqu jagħmlu ħsara lil Delija. Karl Muscat, anki jekk skomdu jsemmi l-ismijiet, ikkonferma li l-petizzjoni tirreferi għad-deputati ta' Simon Busuttil. L-kap jitlaq dawn id-deputati Jason Azzopardi, Chris Sajt, Karel Aquilina, Simon Busuttil. Inti x'taħseb? Fl-ittri li preżentaw lill-President tal-Kunsill Ġenerali Kristi De Bono huma waħdu fid-deputati ta' Simon Busuttil. Minkejja ma semmewx ismijiet huma kienu qegħdin waħlu f'Simon Busuttil, Jason Azzopardi, Karel Aquilina, Teris Komodini Kakija, Claudette Buttigieg, Beppe Feneka-Adami u Chris Sajt. Akkużawhom li l-partit tilef l-elezzjonijiet minħabba fihom. Waħlu wkoll f'Manuel Delija u gruppi li mmilitaw mad-deputati ta' Busuttil, fosthom l-Occupy Justice u Repubblika, il-koll kritiċi ta' Adrian Delija. Kitbu, l-imġiba ta' dawn id-deputati flimkien ma' kampanja sistematika koordinata u organizzata blajnuna ta' pseudo-bloggers u pseudo-NGOs kienu fatturi ewlenin li waslu għal din id-disfatta. It-telf elettorali li ġarrab il-Partit Nazzjonalista f'Mejju. Akkużaw lid-deputati ta' Busuttil li l-partit qed jitlef l-elezzjonijiet minħabba fihom. L-istess nies li kienu l-kaġun ta' telfa kbira tal-elezzjoni tal-2013 u li tesserati warbu fl-2017 huma li dejn moħbija wara dan il-manuvrar politiku. Dawk li ġibdu l-ispak dakinhar huma l-istess nies li jridu jkomplu jiġbdu l-ispak u jaħkmu l-partit, qalu l-partitari ta' Delija fosthom Luis Tedesco. Żiedu li d-deputati ta' Busuttil mhux jaġixxu b'imġiba etika u mhux jaċċettaw lil Delija li ġie elett kap mit-tesserati. Minkejja matul l-aħħar xhur il-kap pubblikament appella l-laqda u offra lit taħbiberija, innotajna b'dispjaċir li ċertu deputati baqgħu jattendu jċabċbu għad-diskorsi kontra l-kap minkejja ma tal-NGOs li lan tagħhom kien biss li jkissru lill-partit, speċjalment għax il-kap maħtur ma kienx dak tal-għażla tagħhom. Għas-seħiet li qed jiffaċċja Delija minn fazzjoni Busuttil, il-partitari ta' Delija qalu li m'għandux għalfejn jirreżenja. Ma taqbilx li għandu jirreżenja, Dr. Delija? Ma naqblux li għandu jirreżenja. Akkużaw li l-fazzjoni Busuttil li m'għandhomx interess tal-partit f'qalbhom. Luis Tedesco qalet li huma l-partitari ta' Delija li għandhom l-interess tal-partit. Il-Partit Nazzjonalista jiġi l-ewwel u qabel kollox. Huma akkużaw ukoll id-deputati ta' Busuttil li mhumiex ta' eżempju ma jimxux mal-pożizzjoni tal-partit u li likjaw l-informazzjoni lill-midja mill-laqat li jkollhom tal-grupp parlamentari. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.